Il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat tliet attenda l-ftuħ ta' 68 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda fi New York. Minn barra li ltaqa' mal-President Amerikan Barack Obama kellu għat-talaqat bilaterali fosthom mal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Alġerija, l-Eġittu u anke r-Russja. Mal-Ministru Alġerin, il-Prim Ministru Malti esprima sodisfazzjon li l-linja nazzjonali tal-ajru Air Malta tibda topera lejn l-Alġerija. Iż-żewġ naħat iddiskutew ukoll il-qasam tal-enerġija bil-Prim Ministru Malti spjega l-ftehim strateġiku li għamlet Malta mal-Libja u maċ-Ċina u qal li anke l-Alġerija tista' tkun ass importanti għal aktar investiment f'pajjiżna. Fi New York id-delegazzjoni Maltija iltaqet ukoll mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Eġizzjan Nabil Fahmy u qal li l-isfidi fl-Eġittu huma kbar f'dal-perjodu ta' tranzizzjoni iżda esprima l-fiduċja tiegħu li l-pajjiż ser jasal għas-suċċess mixtieq. Min-naħa tiegħu Joseph Muscat awgura li dal-proċess politiku jitwettaq bl-aħjar mod possibbli għaliex l-istabbilità fl-Eġittu hija kruċjali għall-Mediterran. Joseph Muscat qal li Malta tqis il dan il-pajjiż bħala ħabib fdat u sieħeb importanti. Iktar tard iltaqa' wkoll mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Russu Sergej Lavrov. Fis-sigħat li ġejjin il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat ser jiltaqa' ma' bosta mexxejja prominenti u dinjitarji oħra fosthom mas-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Ban Ki-moon qabel ma nhar il-Ħamis jindirizza 68 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda. Sa dan it-tant l-impenji tal-Prim Ministru Malti Joseph Muscat fi New York bdew fil-jum ta' Tnejn meta flimkien mas-Sinjura tiegħu Michelle Muscat iltaqgħu mal-President Amerikan Barack Obama u s-Sinjura tiegħu Michelle Obama. Din kienet opportunità għall Prim Ministru Malti biex iwitti triq għal iktar relazzjonijiet b'saħħithom bejn Malta u l-Istati Uniti.